Mill-2015 sal-lum inħolqu benefiċċji soċjali ġodda li ħallew aktar minn 450 miljun euro fil-bwiet tal-benefiċjarji. Ħabbar dan il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon waqt l-estimi għall-baġit tas-sena d-dieħla. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Falzon qal li meta mqabbel man-nefqa soċjali fl-2013 l-allokazzjoni rekord ta' biljun u kważi 500 miljun euro fuq benefiċjarji soċjali turi żieda ta' 90%, qabża ta' aktar minn 705 miljun euro. Hawn il-Ministru qal li l-akbar allokazzjoni tan-nefqa se tmur fuq il-ħlas tal-pensjonijiet u l-bonus li jitħallas separament mill-pensjonanti kontributorji u mhumiex. Spiża tal-fuq minn biljun 160 miljun euro li se jmorru fil-bwiet ta' madwar 100,000 pensjonant tal-irtirar, tar-romol, tal-invalidità u tal-età. Bekk il-Ministru rrimarka li l-pensjonanti se jgawdu minn żieda annwali ta' 780 euro fis-sena, l-akbar waħda li qatt ingħatat, u tkellem ukoll fuq it-titjib li qed jingħata lill-pensjonanti fejn stqarr li persuni li rtiraw mill-2009 l quddiem se jkun imisshom żieda oħra filwaqt li pensjonanti romol ukoll se jieħdu żieda addizzjonali. Żied jgħid li fit-tmiem din il-ġimgħa il-Gvern se jkun qiegħed iżomm kelmtu mill-ġdid mal-eluf ta' persuni li fl-imgħoddi ġarbu xi inġustizzja fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Il-Ministru responsabbli mill-politika soċjali qal li familji bit-tfal taħt is-16-il sena se jaraw żieda ta' 250 euro għal kull wild, filwaqt li familji li wliedhom jibqgħu jistudjaw se jieħdu 500 euro fis-sena għal 3 snin. Filwaqt li d-Deputat Nazzjonalista David Agius għażel li jkwota ċifri konvenjenti għal politika negattiva, il-Ministru Falzon spjega kif fost miżuri oħrajn il-Gvern irnexxielu jaqret il-prekarjat u ħoloq inċentivi għal dawk fuq l-assistenza soċjali u persuni b'diżabilità biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. L-Onorevoli David Agius beda jsemmi ħafna numri, ma forsi biex inkompli miegħu nista' ngħidlu jien ukoll ftit numri. Illum għandna terz tal-persuni li kellna f'ċaħda materjali severa fl-2013. Faċli titkellem fuq il-numri assoluti, ma tkellem ukoll fuq il-persentaġġi. ċaħda materjali severa, illum għandna terz li ħallew warahom. ċaħda materjali mhux severa, illum għandna nofs li ħallew warahom. Fl-istess seduta tkellmet id-deputata Laburista Naomi Kakija li fakret kif il-Gvern Laburista żied ripetutament il-pensjonijiet u għen lil dawk li ma kellhomx biżżejjed bolo l-imħallsin ħalli jikkwalifikaw għall-pensjoni. Ċina kulħadd jgħidli li taħt il-Gvern Nazzjonalista il-pensjonijiet kienu sors ta' ħafna inċertezzi u dwejjaq anke fuq l-età tal-irtirar. Ma mbagħad aħna fuq din in-naħa niġu nitkellmu biex minn qudiem fuq il-pensjonijiet iva u l-unika partit li jista' jitkellem fuq żidiet fil-pensjonijiet bi kredibilità għaliex urejna illi qalbna qiegħda mal-anzjani meta żidna u saħħaħna l-pensjonijiet wara kważi 25 sena u bqajna insaħħuhom sena wara l-oħra. Quddiem dan kollu iżda fl-istess seduta l-kelliem ewlieni tal-Oppożizzjoni għall-Politika Soċjali Ivan Bartolo għażel li sejjaħ il-budget li qed jagħti żidiet b'saħħithom soċjali b'dan il-mod. Budget ta' ħafna ċejċa